L-eżumazzjoni ta' Don George sorpriża għall-awtoritajiet tal-Knisja u għall-esperti forensiċi. Insemilkom u nibdew dil-ġabra tal-aħbarijiet b'aħbar li tolqot persuna li fi żmien qasir tista' ssir l-ewwel qaddis Malti. Wara 38 sena mill-mewt tiegħu il-katavru ta' Don George Prega nstab f'kundizzjonijiet intatti u mill-aqwa. Esperti mediċi b'esperjenza twila qalu li għalihom din hija sorpriża kbira li mhux bilforsi hija spjegabbli bix-xjenza iżda jgħidilna aktar Ivan Camilleri. Kmini wara nofsinhar l-awtoritajiet tal-Knisja Maltija u tas-Soċjetà tal-Mużew invadew il-kripta fejn hemm il-qabar ta' Don George fil-Blat tal-Bajda wara li ġriet l-aħbar li Don George instab f'kundizzjonijiet eċċezzjonali. Fin-nofsinhar ta' filgħodu inbeda l-proċess ta' eżumazzjoni li fih l-esperti tal-Knisja kif ukoll dawk mediċi kellhom jiftħu l-qabar ta' Don George jaraw x'sar mill-fdalijiet tiegħu biex imbagħad dawn jiġu ippreservati f'relikwi għal qima tal-fidili la darba Don George jiġi dikjarat beatu mill-Papa. Iżda il-pjani kellhom jinbidlu wara li b'sorpriża għal kulħadd il-kadavru ta' Don George instab f'kundizzjoni ta' preservazzjoni mill-aqwa. Tantu hekk li apparti li l-kadavru għadu sħiħ, Don George għadu fl-istat oriġinali ta' meta indifen bil-pjaneta li kien libes b'kollox. Ir-reazzjoni tiegħi malli ftaħna il-tabut kien wieħda ta' sorpriża, speċjalment malli ftaħna l-latu tal-injam u kien hemm il-cover ta' Zingu li fih kien hemm area trasparenti. Immedjatament rajt li kien hemm mummification tal-katavru. Għalija kienet sorpriża. Konna preparati għal kull eventwalità, ma xorta waħda kont sorpriż li kien f'tant stat ta' preservazzjoni tajjeb. Mhux biss mummifikat, imma mummifikat fejn il-ġilda u l-ġisem barra stern tiegħu huwa solidu. Anke malli missejnieh ma deteriorax, ma waqax, ma korrompix, ma tfarrakx, għadu ntat. Anke wara, għadniex immissu ħafna, però anke meta missejnieh biex naraw u neżaminaw partijiet mill-ġisem, mill-remains, għadu sot ħafna. Għalija dik kienet sorpriża kbira. U għaldaqstant semmejt li jista' jkun possibbli li huwa mill-lat ta' preservazzjoni ta' Zingu, però jista' jkun hemm aħna Maltin, aħna Kristjani u Kattolċi, jista' jkun hemm direzzjoni minn intervent divin ukoll. Ma nistax ngħid. Minħabba f'dan l-iżvilupp mhux mistenni, issa se jkollhom jinbidlu l-pjani. Il-katavru ta' Don George għal-issa se jitħalla fejn hu bil-ħsieb li la jiġi ddikjarat beatu jitqiegħed furna f'nofs il-kappella li tinsab fuq il-kripta. Deċiżjoni tagħna hija issa li nitolbu l-parir tal-Vatikan, tal-Kongregazzjoni għall-Kawżi tal-Qaddisin li għandhom esperjenza enormi f'dan il-qasam biex jagħtuna l-aħjar mod u l-aħjar metodi biex aħna nkunu nistgħu nippreservaw il-korp ta' Don George mill-aħjar li nistgħu. Evidentement kellna l-idea li aħna nieħdu xi għada minnu għar-relikwi, din il-ħaġa ma nistgħux nagħmlu għad-deċiżjoni ċara tagħna hija li ma nċaqalqux il-fdalijiet u li nħalluhom kif huma, imma rridu anke parir awtorevoli tas-Santa Sede biex nagħmlu l-affarijiet kif għandhom isiru. Don George Prega magħruf fl-aktar bħala l-bniedem li waqqaf is-Soċjetà tal-Mużew miet fl-età ta' 82 sena. Il-funeral tiegħu kien sar kważi 38 sena ilu fis-26 ta' Lulju tal-1962. Wara li bosta snin ilu beda l-proċess biex jiġi dikjarat bħala l-ewwel qaddis Malti, Don George ġie dikjarat bħala venerabbli. Issa jmiss it-tieni pass dak li jiġi dikjarat beatu. Fil-fatt l-awtoritajiet tal-Knisja Maltija qed jagħmlu minn kollox biex din iċ-ċerimonja ssir f'Malta u sservi wkoll bħala t-tieni żjara tal-Papa f'Malta. Sorsi qrib il-Knisja għandu liċ-ċentru tal-aħbarijiet li ċ-ċerimonja ta' beatifikazzjoni aktarx li ssir f'Malta is-sena d-dieħla madankollu d-deċiżjoni finali għadha ma ttieħditx. Ma nistax nikkonferma u lanqas nista' neskludi l-possibilità li l-Papa jieħu deċiżjoni fix-xhur li ġejjin,
imma peress li d-deċiżjoni ma nistax noħodha jien ma nistax nikkommenta dwar xi ħaġa li jagħmel il-Papa, imma la nista' neskludi u lanqas nikkonferma.